Id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi dwar il-kumpens ta' 5 miljun euro li tal Raymond Vella tal-Mare D Oro tal-art fix-Xemxija jgħid li għandu kuxjenza safja. Ġifieri inti min-naħa tiegħek tħoss li għandek kuxjenza safja dwar dak li sar. Jason Azzopardi jsostni li għandu dispjacir wiehed għax ma wasalx għal espropjazzjoni fuq siti oħra. U jekk ikolli nisprimi dispjaċir li ma wasalniex fuq siti l-oħra. Fl-2008 l-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu niżżel espropjazzjoni tal-art bħala waħda mill-wiegħed elettorali tiegħu. Kienna wiegħda elettorali fil-programm tal-2008. Il-wiegħda mill-għalija l-memorja hija n-numru 150 tal-programm elettorali tal-2008 il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jespropria siti minant il-privat. Sa dan it-tant, Jason Azzopardi flok wieġeb għal mistoqsijiet ta' One News dwar x'wassal biex ma talabx it-talba tal-eks Ministru Mario De Marco huwa nfexxi attakka lil One News u temm l-intervista tiegħu billi jgħid li jaf min għadda l-informazzjoni lil One News. Għax għandu l-fajl is-Super One naf min għaddiju wkoll.